Żagħżugħ mill-Ghana ta' 22 sena baqa' jinżamm arrestat wara li l-Ħamis li għadda inqabad mill-Pulizija legatament iżomm tfajla ta' 16-il sena kontra r-rieda tagħha f'dar privata fil-Marsa. Il-Pulizija marret fuq il-post wara li daħlula rapporti li kien hemm tfajla tajjat fuq il-bejt tar-residenza. Mal-wasla tagħhom fuq il-post, il-Pulizija daħlu fid-dar u sabu l-tfajla miżmuma fuq il-bejt. Waqt tfittxija fl-istess residenza ġew arrestati 2 persuni oħra u ġiet elevata droga kannabis u droga oħra sintetika lesta biex tiġi traffikata. 3 irġiel Sudaniżi ammettew li pruvaw jaħarbu minn Malta illegalment. Fil-qorti l-prosekuzzjoni mexxija mill-ispettur Lara Butters spjegat kif it-3 Sudaniżi pruvaw jitilqu minn Malta billi żgassaw u staħbew f'kontejner f'Xatt il-Laboratorju fil-Belt. Fil-qorti nstema' wkoll kif 2 mit-3 irġiel li għandhom 18-il sena ma kkoperawx mal-Pulizija fl-investigazzjonijiet. Il-qorti sabet li l-irġiel ħatja u ta' sentenza ta' 6 xhur priġunerija lil ġuventur ta' 18-il sena u sentenza sospiża ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sena lil ġuvni ta' 17-il sena minħabba li dan ikkopera mal-Pulizija. Floti tas sentenza l-maġistrat qalet lill imputati li l-qorti kienet qed turihom rispett u tittama li dan l-istess rispett jiġi reċiprokat mit-3 irġiel lejn is-soċjetà Maltija.